ħaġa moħġaġa, ta' borċolovir twil, ta' gondzi qasir, ir-raġel li tieħli l-mara meta jiżżewġu, is-sorijiet m'għandhomx, il-patrijiet għandhom u l-pap għandu wieħed u ma jużax. X'inhu? Fejn sejjer brasek? Il-kunjom. X'kunjomok? Xi kunjomijiet ġejjin minn ismijiet ta' xejjex, bħal bsajla, minn bsajla basla żejra. U Tewma li jismu miegħu jinkiteb bit-TH għax dari hekk kien jitlissen Tewma. Oħrajn marbutin mal-annimali, bħal ketkuti, mill-arbi, katkut, fellus li għadu kif faqqas. U farruġa, minn għal-farruġ, minn rabbi t-tiġiġ. Butiġiġ ukoll marbut ma' t-tiġiġ, u gallo ma' srieda. Zerafa aktarx mill-arbi, zerafaħ, ġiraffa, u ebejjer mill-plural ta' abura, naġa ta' sena. Xi wħud marbutin ma' post, bħal Sirakuża u Trapani fi Sqallija jew England, l-Ingilterra. Inkella Ġenovese, xi ħadd minn Ġenova, Grek minn Grek, Pollakko minn Pollakk u Gawċi minn Awċi. Oħrajn jirreferu għal professjoni bħal mikallef minn imħallef, kallejja minn bidwi u buħaġġar mill-arbi abu, sit u ħaġġar, ġebel. Jiġifieri sit ta' barriera jew ħafna artijiet, imma ħafna kunjomijiet ġejjin minn kwalità fiżika jew morali, bħal magro minn irqiq u grasso minn oħxon, għax ikun manġon jiġifieri jħobb jogħol ħafna. U la semmejna l-ikel, taf li mkunjom Malti jintuża l-kejkijiet? Sultana! Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maypole Bakery. Health and Beauty by Browns. Living Concept. Virtu Ferries. Tarragon. Tamena, l-agriturizmu Fawdex. Estetika, The Cosmetic Clinic. Borġ Cardona Pet Supplies Balzan. U Iceland.